L-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna ħalla Malta l-Vatikan sabiex ikompli jagħti semu fis-Sinodu tal-Isqfijiet dwar is-sinodalità li ser issir bejn it-2 u s-27 ta' Ottubru. Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tajdu li x'inhi dis-sinodalità. Li aħna bħala Nsara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. U jinsab fost 464 parteċipant mid-dinja kollha fejn ser ikollhom l-opportunità jisimgħu, jirriflettu u jitolbu dwar il-ġid tal-ħidma pastorali tal-Knisja. It-tieni u l-aħħar sessjoni tas-Sinodu ser tkun mibnija fuq dak li ħareġ mill-ewwel sessjoni is-sena li għaddiet u l-Arċisqof Scicluna spjega kif dan is-Sinodu ser ikun ibbażat fuq 3 mistoqsijiet prinċipali li ser ikomplu jresqu l-Isqfijiet lejn Ġesu. 3 temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-Isqfijiet u tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda l Ġesu. Lejlet il-bidu tas-Sinodu l-Papa Franġisku se jmexxi velja penitenzjali fil-Bażilika ta' San Pietru fejn dakinhar kulħadd hu mistieden sabiex jattendi. Dan b'mod partikolari li żgħażagħ sabiex iwasslu l-kelma ta' Ġesu lil sħabhom u jkontribwixxu fil-missjoni tal-Knisja. Waqt dan il-moment ta' talb u qrar 3 persuni ser jaqsmu l-esperjenzi tagħhom dwar id-dnub tal-abbuż, il-gwerra u l-indifferenza għall kriżi tal-immigrazzjoni li dejjem qed tiżdied. Għall-ewwel darba matul is-Sinodu fid-9 u s-16 ta' Ottubru, il-pubbliku u l-ġurnalisti ser ikunu jistgħu jipparteċipaw f'4 forums teoloġiċi u pastorali dwar l-irwol tal-poplu ta' Alla, l-awtorità tal-Isqfijiet, ir-relazzjonijiet bejn il-Knisja lokali u dik universali u r-relazzjoni bejn l-awtorità tal-Papa u t-teħid tad-deċiżjonijiet waqt l-istess Sinodu. L-Arċisqof għalaq billi appella lill-Insara kollha sabiex jitolbu għalihom ħalli d-deċiżjonijiet li jittieħdu jkunu wkoll imnebħin minn Alla. Jitolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Matul dan is-Sinodu l-Knisja tfakkar 62 sena mill-ftuħ uffiċjali tal-Kunċilju tal-Vatikan it-tieni b'servizz li ser isir fil-11 ta' Ottubru fil-Pjazza tal-Ewwel Martri Rumani ma' ġenb il-Bażilika ta' San Pietru.